Il-bastiment Aquarius waqt li kien qiegħed fi triqtu lejn il-port ta' Valencia fi Spanja kellu jbiddel ir-rotta minħabba mal-temp fuq il-baħar. Dan hu żvilupp ieħor fi kwistjoni li ilha għaddejja għall-aħħar jiem b'aktar minn 629 immigrant maqbuda fuqu u kwistjoni internazzjonali bejn numru ta' pajjiżi. L-NGO SOS Mediterran fuq Twitter qalet li l-persuni abbord il-vapur kellhom jittieħdu lejn il-kosta tal-Ilvant ta' Sardinja għar-refuġju u l-ken mill-maltemp kif in-nies abbord jinsabu għajjenin emozzjonati u wħud ma jifilħux minħabba l-baħar. F'dawn l-aħħar jiem il-vapur Aquarius kien qiegħed maqbud f'morsa ta' kontroversja bejn il-gvernijiet Ewropej tal-Mediterran li ma ridux jilqgħu lill-immigranti fil-portijiet tagħhom. Dan sakemm kien il-Gvern Spanjol li aċċetta li jilqagħhom u għalhekk il-vapur Aquarius beda jiġi skortat minn żewġ bastimenti Taljani lejn Valencia. Midja internazzjonali fl-aħħar sigħat żvelat kif saret telefonata twila u kordjali bejn il-Prim Ministru l-ġdid tal-Italja Giuseppe Conte u l-President Franċiż Emmanuel Macron matul il-lejl u se jiltaqgħu nhar il-ġimgħa biex jitkellmu aktar dwar il-kriżi tal-immigrazzjoni fil-Mediterran dan wara argumenti bejn iż-żewġ pajjiżi. Dan il-każ li jinvolvi wkoll tfal u familji maqbuda fix-xemx bejn sema u ilma fil-Mediterran ġibet ukoll l-attenzjoni tal-Papa Franġisku. Il-Papa qal li dan l-episodju mhuwiex biss kwistjoni ta' numri iżda hu ta' persuni li għandhom l-istejjer tagħhom, il-kultura tagħhom, l-emozzjonijiet tagħhom u anke l-aspirazzjonijiet. Il-Papa qal li nuqqas ta' fiduċja u kompassjoni lejn dawn in-nies debboli ġejja mill-biża'. L-għajta tal-fqir qatt ma tinstema' iżda tintilef mal-ilħna stunati li ħafna mid-drabi ikun determinat minn biża' lejn il-faqar, stqarr il-Papa.